Il-proċess kollu jibda billi il-residenti ġabru il-boros il-grizi dawk li aħna mdorrin bihom is-soltu ġifieri minn kunsill lokali u meta qed jiġbruhom ingħataw 40 borza u 40 tikketta daw it-tikketti s-sofor. Fl-istess ħin ukoll ħadulhom id-dettalji ġifieri personali l-isem l-indirizz, telephone number, email address, etc. U ġew rikordjati f'sistema online. Mela semmek aħna nafu għand min qegħdin il-labels. Issa, dawk il-labels irridu jintużaw mal-borza, ġifiri dak li jkun jimla l-borza tal-recycled materials u jalaqa permezz ta' din il-label, jew jalaqa insomma jew waħħal il-label magħha. Meta jiġi l-kollettur tagħna, tajjeb, il-kollettur jiġbor il-borza, ipoġġiha fit-trakk u l-istiker iżommu. Għandu kaxxa, għandu reċipjent fejn ipoġġi daw l-istikers kollha flimkien. Fl-aħħar tal-ġimgħa imur l-offiċċju tagħna tal-Green MT u jagħti l-istikers li jkun ġabar. Aħna nużaw application oħra li tkompli ma l-istess application, online application, ma li semmejt qabel u nerġgħu niskenjaw it-tiketti. Ma issa iċ-ċirku ngħala, ġifieri aħna nafu li t-tali familja ħarġet il-borża. Dak hu s-sistema biex tidentifikaw ta' minnu.